Merħba tfal nilqakom, nispera li tinsabu tajbin. Il-ktib li se naqraw illum jismu Gerfex Betta u l-Internet huwa ta' kitba ta' Carmel G. Kawki u tpinġijiet ta' Frank Xkembri. Illum se jrin naqraw kapitlu 3 minn dan il-ktib, imma l-ewwel ejjew nagħtu ħarsa lejn il-ħarsetta. Mastru Gerfex u Betta Trombetta ma kinux jafu l-xulxin, imma xorti riedet li għal din l-istorja jiltaqgħu jqattaw ġimgħa flimkien. F'din l-istorja jitlu wkoll Marti Xwejja in-nanna Lukrezja u neputijiet tagħhom Ivan u Yvette. Niltaqgħu wkoll ma' Ferfex il-kelb ta' Mastru Gerfex u ma' Kaspru l-Amerikan, ir-raġel skifus li dejjem imqabbad ma' Xwejja Gerfex. Karattru ġdid f'dan il-ktieb huwa Wiggles, il-pappagal ta' Mastru Gerfex. L-istorja kollha ddur fuq l-internet u aktarx li Wiggles huwa l-aktar wieħed li jifhem f'dan is-suġġett għax kull meta jissemma xi apparat elettroniku jaqbesu biex ikellimna dwaru. Ejjew naraw fuq x'inhu dan il-kapitlu. Kapitlu 3 jismu Kollegament. Jien kont insejt li n-nannu Doru talabna nkunu d-dar fis-6 qalet Yvette lil huwa waqt li qabdu triq lejn id-dar tan-nanniet. Imnalla li ftakart inti x'konna nibqgħu hawn nitkellmu ma' Betta. Imma tajta li xiridna d-dar fis-6 hux. Lanqas li jedin fix-xitwa allura jidlam kmieni? Jien daqshekk naf Yvette qalilha huwa. Imma ma' nannu Doru maħniex se noqogħdu nargumentaw mhux hekk. Nagħmlu kif qalilna u jekk għandu xi ħaġa f'rasu stess jgħidilna biha. Ivan kienet jirraġuna sew u ġara kif ħaseb hu. Issa se mmorru għand il-ħabib tiegħi s-sur Meme għallhom Xwejja Doru hekk kif waslu. Qabel sifru l-papa tagħkom kif tiegħem mas-sur Meme biex illum fis-6:30 jagħmel kollegament magħna bl-Skype. Jien ma nafx sewwa dan xi jkun imma l-papa kien qalli li f'dan il-kollegament u l-mama jkunu jistgħu jarawna u jkellmuna fuq il-kompjuter. U aħna nkunu nistgħu narawhom u nkellmuhom ukoll. Allura ma nistgħux immorru d-dar tagħna u nagħmlu l-kollegament fuq il-kompjuter tagħna nannu Doru. Ivan u jien. Le Yvette għatala klima xwejja. Il-papa kien qalli li t-tfal mhux suppost li jużaw Skype qabel jalqu 13-il sena. Intali x'qed tiddejjaq tiġi magħna int is-sur Meme. Le nannu Doru minix niddejjaq. Jien qed hekk għax ma nixtieqx li niskomodawh. Ibqa' ċerta li maħniex se niskomodawh. Is-sur Meme huwa ħabib kbir tiegħi u se jħu gost biż-żjara tagħna. Anki n-nanna Lukrezja ġejja magħna. Xwejja Lukrezja kienet tassew entużjasta. Bilkemm ridet temmel li kienet se tkellem lil Marian u Robert u tkun tista' tarhom waqt li huma jinsabu l-Italja. Billi Xwejja kellha saqajja jiġaw nannu Doru ssuġġerixxa li jmorru għand ħabibu Meme bil-karozza biex jifrankala l-istrapazz ta' triq. Is-sur Meme kien jaf kif juża l-Skype u fis-6:30 tfaċċaw puntwalment fuq l-iskrin l-ewwel il-papa u mbagħad il-mama. Tkellmu magħhom il-koll u tnej qalu li kienu qegħdin jieħdu gost id-Dolomiti. Il-papa ma tantx kellu xi jgħid imma l-mama ma setax tieqaf. Staqsit lin-nannitu mhix tajbin u xkielu f'nofsinhar u staqsithom għal darba tnej jekk it-tfal mhix jobduhom. Man-nanna Lukrezja damet titkellem daqs li kieku kien ilhom is-snin ma jiltaqgħu. Il-papa fakkara kemm il-darba li kien sarilhom il-ħin biex joħorġu u biex tikkonkludi wissiet li tfal għat-tielet darba biex joqogħdu bil-għaqal u jobdu lin-nanniet. Imbagħad sellmu lil xulxin, irringrazzjaw lis-sur Meme u temmew il-kollegament. Ftit wara n-nanniet u n-neputijiet reġgħu kienu fil-karozza sejrin lura lejn id-dar. Iż-żewġ anzjani kienu tnejn mistaġba bl-avvanzi tat-teknoloġija fil-qasam tal-internet. Imma waqt li Lukrezja kienet trott tislaleb donna ma rridix temmel li kienet għadha kif kelmet u rad bajnejha lil min kien qiegħed taqstant il-bot, żewġa Doru kienet jaħseb x'kienet jiklef u li la kellu kompjuter u lanqas mobile. Meta waslu d-dar nanna Lukrezja talbet li tfal iħejju l-mejda li kellu t-tewmin ħejjew il-platti u l-pożati għal 4 min-nies. Waqt li kla d-diskors beda fuq is-safra tal-ġenituri tat-tfal u dar għal fuq il-kumdita tal-Skype u mbagħad għal fuq il-meravilja tal-internet. Fuq l-internet u l-Skype it-tfal kienu jafu jgħidu ħafna iktar minn nanniet. Intom tassew xortikom tajba li llum għandkom dawn l-affarijiet sbieħ, kummentat in-nanna. Aħna ma kellna xejn minn dan fit-tfulitna. Imma jekk ma kellniex fit-tfulitna jista' jkollna fiex juħidna Lukrezja qalilha Doru. Jien qed inħossni nitħajjar kemm għall-mobile kif ukoll għall-kompjuter. U mel issa baqalna żmien dor meritu Xwejja.
Jien ngħid għalija ma ninqalax għal dawn l-affarijiet moderni. Għandi xorti naf x'inhuma keyboard u mouse. Kieku aħna nagħlmukom kif tużaw dawn il-gadgets nan, offra s-servizzi tiegħu Ivan. Mela ma tafx jgħid il-Malti ibni, it-tagħlim fil-kbir bħal qris fil-ħmir. Isma' nan dawret id-diskorsi vet. Taf ma' min iltqajna meta morna l-bandli. Le, fejn nafu ġiba nannu fis-smu fisem in-nanna. Ma betta trombetta. Veru, dik l-imqarba li għandkom il-kodba tagħha, staġbet in-nanna bli marfa wifqa nofs triq bejn ħalqa u l-platt tas-soppa. U Lena tgħidili xek miskina, defendita Yvette. Dik mhix imqarba ma toħloq il-praspar l-affarijiet jiġu ħażin. Betta xorti ħażin għax l-inkwiet jiġri wara jew dejjem tispiċċa f'xi barun bata kompla moħħtu Ivan. Imma tassew li rajtu interessa ruħu nannu Doru. Kellimtu jew? Iva nan, tifla minn tagħna ħafna wieġeb Ivan. Kellimni għaw sirna ħbib tagħha żiedet Yvette. Min jaf kieku xi darba nistinnuha tiġi ftit nan, għazzardat tistaqsi lin-nannu Doru. Xejn introduxuha magħkom. Mela Yvette ħatafa fil-kelma xwejja. La hija ħabiba tagħkom hi wkoll ħabiba tagħna. U xeklu Grezja dar imbagħad fuq in-nanna. Insomma laqilqet in-nanna bejn ħaltej. Imbasta toqgħod bil-aqal ma tagħmilniex xi żewġ barumbati minn tagħha. U Lena ma tarax żgura Ivan. Betta tifla dukata u taf kif għandha ġġib ruħha meta tkun mistiedna ant in-nies. Tajt nistinnu għada stess nistaqsit ħerqana Yvette. U iva mela le wieġeb in-nannu Doru. In-nanna wkoll tixtieq tiltama Betta għada stess. Imbagħad dar lejn martu staqsija. U x'hekk bambinella tiegħi. Iva, da żgur wieġbetlu Grezja, iktar biex ma tiddisappuntax l-tfal milli biex taqbel ma' żewġa. Ismi Ivan dawar fil-pront id-diskors in-nannu. Intom barra mill-kompjuter għandkom ukoll il-laptop u t-tablet. U la tikbru ftit ieħor aktarx li jkollkom xi smartphone ukoll u x'hekk. Allura x'ġawx differenzi hemm bejniethom. It-tablet titħaddem bit-touchscreen u x'tassew. Ivan ħagost li n-nannu qiegħed jinteressa ruħu u għad ifissirlu kull ma xtaqja fuq dawn il-gadgets. Bis-suġġerimenti min-naħa ta' Yvette kull meta kien se jħalli xi ħaġa barra. Mela tfal issa li spiċċajna l-kapitlu jien ħansaqsikom xi ftit mistoqsijiet biex tkunu tistgħu tweġbuhom intom meta taraw. Għaliex ridhom id-dar fis-sitta n-nannu Doru? Intom ġieli użajtu Skype? Tiftakru kif jaħdem dan? Għaliex ma ħellihomx jużaw Skype mid-dar tagħhom in-nannu Doru? Tiftakru xi affarijiet li qalet ommi tfal waqt it-telefonata? Min l-iktar li jrid isir jaf fuq it-teknoloġija, n-nanna jew in-nannu? In-nanna għaliex ma rridx li Betta tiġi għandhom għall-ewwel. Semmi 3 tipi ta' teknoloġija li semmew fil-kapitlu. Grazzi tal-li kontu miegħi tfal, nispera li jogħġbitkom din l-istorja. Insellmilkom u narakom darb'oħra.